Nisab propju hawnhekk fil-ħamrun f'Trejqet Sant'Anna fejn jiddominaw warajja u l-kulur abjad u aħmar tal-bandiera Maltija fejn illum il-ħadd il-poplu Malti u Għawdxin ġie mħeġġeġ sabiex joħroġ il-bandiera Maltija bħala turija ta' kuraġġ u tama f'din is-sitwazzjoni ta' pandemija tal-Coronavirus. Iżda mhux mit-toroq u sqaqim biss kienu jidhru l-bnadar Maltin hekk kif minn diversi postijiet f'Malta deret xena mill-isbaħ ta' bnadar Bojod u Ħomor iperpru fuq il-bjut tal-Maltin u tal-Għawdxin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.